Ma lil Kurt Gauci PC730 li kif kien għadu kemm ħareġ mill-lejl ta' xogħol. Dmuħ, niket, rabja, sens profond ta' inġustizzja. Dawn kienu l-ewwel kliem tal-omelija ta' Monsinjur Joseph Farrugia. X'naqbad ngħidilkom Sandra u Raymond? X'naqbad ngħidilkom? Tibkux? Imma biex ngħidilkom hekk irrid ikolli s-seta li nġib lil Kurt lura. Jien dan ma nistax nagħmlu. Għal dawn il-kliem ommu mis-Sir Kurt ħarsu lejn il-pulizija żgħażagħ preżenti bħal donhom qed jistennew jerġa' jidher magħhom. Kurt il-Cooks, hekk kienu jsejħulu sabu, ġuvni li kien iħobb il-mużika u lit-tim tal-Inter. Għal-funeral kien hemm preżenza qawwija tal-korp tal-Pulizija immexxi mill-Kummissarju John Rizzo li ħadu sehem f'kortejo li telaq minn triq Fortunato Mizzi Rabat sal-Bażilika ta' San George biex isellmu lil dan il-ġuvni. Deskritt bħala żagħżugħ li jferraħ l-ambjent ta' madwaru. Qisu xema, tarmi id-dawl. Qabel mal-Malta ċ-ċirkewwa ħadlu ħajtu meta d-dar tommu, missieru, oħtu u tfajla ma wasal qatt. Tqum il-mistoqsija. Din it-traġedja se tiġi evitata? Skont ċifri uffiċjali tal-Unjoni Ewropea l ta' persuni f'riskju ta' faqar f'pajjiżna kull ma jmur qed jiżdied. Il-fattur ewlieni huwa l-ħajja dejjem qed togħla waqt li l-pagi baqgħu l-istess. Waħda minnhom hija l-cost of living li għola u l-pagi rispettivament tal-cost of living li qed jogħla dejjem ma tantx ċaqilqu. Il-maġġoranza tal-familji f'pajjiżna għandhom dħul ta' bejn 5,000 u 10,000 euro fis-sena u qed isibuha diffiċli biex jgħixu b'mod diċenti. Monsinjur Victor Grech jirrakkonta kif ta' kuljum il-Caritas tiltaqa' esperjenzi ta' nies f'riskju ta' faqar. Malta m'għandix il-faqar li jeżisti fl-Afrika u fl-Asja u fl-Amerika Latina, però hawn faqar ukoll hawn familji illi ma jleħqux bid-dħul li jkollhom mal-ħajja ta' kuljum. Ma jistgħux jgħixu ħajja biżżejjed diċenti. Ma' One News Monsinjur Victor Grech jgħid x'jista' jsir biex jonqos il-faqar f'Malta. Sar iż-żmien ukoll biex wieħed jirriveti ftit anki il-poverty line li ddefinwuh ftit aħjar f'pajjiżna, the National Poverty Line. U t-tieni ħaġa anki li wieħed jirriveti ftit anki l-minimum wage għax jiena fl-opinjoni tiegħi il-paga minima nazzjonali għadha baxxa ħafna. F'pajjiżna jekk ma noqdux attenti nsibu ruħna f'sitwazzjoni fejn il-faxxa tan-nofs tisfaxxa l-kollox. Jista' jiġri hekk, ma naħsibx li wasalna hemmhekk, però jista' jiġri hekk illi l-faxxa tan-nofs Fil-Parlament ħareġ li kieku m'hawnx il-benefiċċji soċjali f'pajjiżna kważi 40% tal-poplu jinsab f'riskju ta' faqar. Il-Partit Laburista llum ippreżenta mozzjoni lill-iskrivant tal-Kamra tar-Rappreżentanti dwar il-qagħda prekarja u insostenibbli li jinsabu fihom id-Dikasteri tal-Ġustizzja u tal-Intern. Apparti l-konflitt ta' prioritajiet, il-mozzjoni mresqa mid-deputati Laburisti José Herrera u Michael Falzon tinnota kompetenza f'dawn iż-żewġ dikasteri. Il-mozzjoni tinnota n-nuqqas tal-Gvern li jindirizza b'mod adegwat il-problema tad-dewmien tal-proċeduri fejn quddiem il-qrati għad hemm kawżi li ilhom pendenti għal bosta snin. Issemmi l-problema ta' droga li teżisti fil-ħabs ta' Kordin u kif il-Ministru rrassenja ruħu għal din is-sitwazzjoni bħala waħda li ma tistax tinbidel. Il-Parlament għandu jiċċensura dan l-aġir tajt il-mozzjoni li tinsisti li għandha tintrefa' responsabilità politika għal dawn in-nuqqasijiet kbar. Din kienet l-ewwel darba li l-ġudikatura ħadet azzjoni kollettiva b'dan il-mod. It-tnejn filgħodu nstemat il-kawża tal-libell li Edgar Gallia Kurmi l-kap tas-Segretarjat Privat tal-Prim Ministru f'Kastilja għamel kontra l-editur maniġerjali tal-Media Today Xavier Balzan. Fuq mistoqsijiet tal-avukat ta' Xavier Balzan Dr. Tony Abela, Edgar Gallia Kurmi ammetta li għadda lil preżentatur tal-programm Bondi Plus Lu Bondi email privata u konfidenzjali li terza persuna batet lil Prim Ministru Lawrence Gonzi. L-email kienet mibawta lil Prim Ministru minn Joe Side. Gallia Kurmi qal li waqt li fl-email konfidenzjali li għadda lil Lu Bondi, Joe Side faħħar lil Prim Ministru, fil-pubbliku l-istess Joe Side imbagħad ikkritika lil Prim Ministru. Il-kawża tal-libell tkompli tinstema' fi frar tas-sena d-dieħla.
Il-Papa Benedittu XVI jgħid li n-nuqqas ta' xogħol u x-xogħol prekarju inaqqas id-dinjità tal-bniedem u joħloq sitwazzjoni ta' faqar. Il-messaġġ tal-Papa lill-Kungress tal-Familja f'Ekwador jiffoka fuq kif ix-xogħol jista' jħalli effetti negattivi fuq is-soċjetà u fuq il-Knisja. Fl-ittra tiegħu Benedittu XVI jgħid li x-xogħol u l-mistrieħ jinfluwenzaw il-ħajja tal-familja, jinfluwenzaw ir-relazzjoni bejn il-miżżewġin, ir-relazzjoni mat-tfal u anke mas-soċjetà u mal-Knisja. Minħabba problemi fuq il-post tax-xogħol il-bniedem jista' jkollu kriżi fl-identità tiegħu. Il-Papa jħeġġeġ lill-gvernijiet biex isibu miżuri effettivi u jkunu determinati biex kulħadd ikollu xogħol imħallas sewwa u permanenti. Benedittu temm il-messaġġ tiegħu billi saħaq fuq l-importanza ta' xogħol imħallas b'mod xieraq li jgarantixxi bilanċ bejn ix-xogħol u ħin biżżejjed tal-familja.